Fl-10 ta' Deċembru, propju fjum Ain ġiet inaugurata uffiċjalment siġra unika tal-Miliet Boli ta' 60 Pedi mamula minn struttura tal-ħadit u miksija baktar minn 4500 fliskun tal-ħġiċ. il ta' din siġra f'post prominenti fil ċentru ta' Ain u d il-Knisja Arċipretali i ta' attrazzjoni mill-lisbaħ f'dawn il-ġranet ta' festi. Din is siġra il bixxiera ġiet dedikata l vitmi u l-eroj tal-Covid-19 ġiet finanzjata mill kunsill Lokali ta' Insilem bl tal-Ministeru għal Għawdex u Direttorat tal-Wirt Kulturali. Diversi volontieri il s-soltu kienu jajnu fl-attività Betlehem Fajnsilem u li din s-sena ġiet imħasra minħabba l-pandemija l lajnuna taħħum biex s din is siġra fil waqt li residenti taw il l-kontribut tal-flixken tal-ħġieċ użati. fil siġra installati 7000 bozza Iddi aktar minn 3 tunnellati taħadit u 4410.